Tlestew ix-xogħlijiet b'investiment ta' 12 miljun euro fuq is-Central Business District fl-Imrieħel, investiment li minnu qed igawdu 12,000 ħaddiem li jaħdmu f'270 negozju. Dan filwaqt li huwa previst li l-attività kummerċjali fiċ-ċentru se tirdoppja s-sena d-dieħla bil-ħolqien ta' mijiet ta' impjiegi ġodda. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar dan l-investiment bit-tlestija tal-ewwel żewġ fażijiet minn 3 fil-pjan tax-xogħol industrijali f'dan iċ-ċentru. Fost dawn il-proġetti saru l fuq minn 13,000 metru kwadru ta' asfaltar ta' toroq u tiswija ta' diversi bankini. Il-Gvern anke investa kważi 4 miljun euro f'toroq ġodda. Spjega kif sar investiment ta' 850,000 euro f'dawn ġdid tat-toroq filwaqt li sar investiment ieħor ta' 160,000 euro fi proġett ta' maniġjar tal-ilma tax-xita biex b'hekk ġiet eliminata l-problema tal-arar li dan iċ-ċentru kien jaffaċċja wara kull maltembata. Il-ħaddiema u residenti li joqogħdu fl-akwati jistgħu wkoll igawdu minn ġnien pubbliku ġdid li sar b'investiment ta' 650,000 euro. Fost l-oħrajn saret ukoll applikazzjoni tal-mobile li toffri informazzjoni dwar xogħlijiet u żviluppi li qegħdin iseħħu fiż-żona. Ġie ffirmat ftehim ukoll mal-Korp tal-Pulizija sabiex ikun hemm żewġ pulizija u karozza elettrika tal-Pulizija iduru kuljum fil-ħinijiet tax-xogħol sabiex jedukaw u jinfurzaw iż-żona. Il-Ministru Xkembri semma li fost il-proġetti li għaddej ix-xogħol fuqhom bħalissa hemm sistema ta' kameras tas-sigurtà, tpoġġija ta' 14 stazzjon li bihom jiġu ċċarġjati vetturi elettriċi u parkeġġ ieħor li jiflaħ 300 karozza. Ridna naraw li minkejja li 80% ta' din iż-żona hija privately owned, il-Gvern jintervjeni sabiex jieħu ħsieb iktar kif suppost it-telqa li kien f'din iż-żona. U rajna li flimkien mal-privati wafqu fondazzjoni li kellha pjan maqsum fuq 3 fażijiet, ix-short, medium u long term. Ix-short u l-medium kellna diversi xogħlijiet li kellhom jitlestew fuq perjodu ta' 10 snin. Ħdimna qatih, xammarna l-kmiem biex dak ix-xogħol kollu flok f'10 snin għamilnieh kollu f'5 snin. Charles Xwiereb minn Trident Estates PLC spjega kif dan l-investiment kien bżonn jus ħafna. Trident Park il-ħsieb tagħna huwa li jinfetaħ sal-aħħar ta' din is-sena u allura l-infrastruttura tal-madwar huwa importanti ħafna. Fil-fatt aħna konna pionieri li kreajna Central Business District Foundation, sar investiment kbir fiż-żona, partikolarment kif semma l-Ministru, kif semma CEO fit-toroq, fis-street lighting, imma jonqos ukoll challenges kbar fiżavi li meta jiġi fuq trasport li nispera tiġi addressed fix-xhur li ġejjin. Il-kap eżekuttiv ta' Central Business District Foundation, Keith Fenech, stqar kif il-fondazzjoni qed taħdem fuq sistema ta' rotta ta' trasport pubbliku intern li jkun joffri s-servizz mitlub. Dan filwaqt li huwa ppjanat investiment f'van elettriku biex jiġbor l-iskart b'mod urġenti u jnaddaf it-toroq.